Fi żmien xarej se jitlu fis-seħħ l-emendi fil-liġi dwar iż-żamma tal-annimali fiż-żus li fost oħrajn mhux se tkun qed tippermetti iżjed b'mod awtomatiku li jkun hemm interazzjoni bejn il-pubbliku u annimali eżotiċi. Minflok il-liġi se tara li persuna trid tapplika mad-Direttorat għar Regolazzjoni tal-Affarijiet Veterinarji li min-naħa tiegħu imbagħad jarbel każ dan bilan li jiġu protetti tali annimali li jkunu qed jinżammu b'kaptività waqt li jitħares ukoll il-benesseri ta' dawk li jżuru dawn il-postijiet. L-aħbar ingħatat f'konferenza indirizzata mill-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari fl-istess Ministeru Alicia Buġija Sajd. Tkellimna ma' Dr. Paul Joseph Portelli, direttur fl-istess direttorat regolatorju li spjega tali tibdil. Mhux permissibbli iktar li il-ġurnata kollha jsir dal-attività. Jiġifieri ħadd tkun in very specific time frames. U mhux għax ikun hemm speċi u f'dak iż-żu għamilha fiż-żu tiegħi ħanam l-istess speċi għax forsi l-annimali tiegħi huma differenti minn ta' dak. Il-temperament tagħhom ħajkun differenti minn dak. Ġifieri bażikament se tkun on a case by case basis di. Kompla jispjega li t-tamir bej annimali eżotiċi ukoll se jkun suġġett għal awtorizzazzjoni mill-awtoritajiet. Ħan introduċu forma ta' genetic counseling li inti ma taqbadx tagħmel blood doċ għax forsi ikun hemm il-missier ma' relative close tiegħu li ħajtamru, allura da mhux tajjeb, mela naqqasna l-ammont ta' friħ. Dr. Portelli qal li għal dan il-għan ukoll se jkun hemm linji gwida dwar kull annimal li jista' jinżamm fiż-żus. Intqal li din il-liġi se tagħti lok għal spezzjonijiet f'kull ħin tal-ġurnata waqt li jista' jintalab ukoll l-aċċess għal kameras ta' sigurtà. Fil-konferenza l-aħbarijiet ingħad kif din il-liġi l-ġdida se tkun qed tiddaħħal fis-seħħ wara konsultazzjoni pubblika 4 snin ilu, inkluż assessjar dwar l-impatt tagħha. Il-Ministru Refalo sostna l-emendi se jkunu qed isaħħu il-liġi preżenti li tmur lilin mir-regoli Ewropej. Illum mhix il-qoddim qegħdin nagħmlu liġijiet li verament jollu l-istatus tal-animal welfare ġo pajjiżna. Għaliex kif diġà qed stajna għadna bid-direttiva tal-Unjoni Ewropea bħal m'hemm kull stat membru ieħor, aħna ridna nagħtu valur miżjud lill-benesseri tal-annimali tagħna. Is-Segretarju Parlamentari Buġija Sajd spjegat li fost oħrajn il-liġi l-ġdida se tinkludi ħlas mis-sidin taż-żus għar-riċerka dwar l-ispeċi li jkunu qed jinżammu. Din hija bżonn juża anke meta wieħed jara s-suċċess li jsiru f'pajjiżi oħra fejn tidħol ir-riċerka tal-annimali fiż-żus. Ġifieri inti għandek riċerka ta' annimali li tista' ssir permezz ta' dawn it-tip ta' żus biss. Intqal li f'din il-liġi hemm imposti multi kbar fosthom dik ta' 10,000 għal min jinqabad iżomm speċi simili b'mod illegali. Fil-konferenza intqal li hawn 6 żus u se jkollhom sena ċans biex jirregolaw irwieħhom ma' din il-liġi l-ġdida.